Xprunata minn dikjarazzjoni mbuttata mill-Membru Parlamentari Ewropew Miriam Dalli flimkien ma' kollegi oħra, il-Kummissjoni Ewropea qalet li ċ-ċentru ta' riċerka tagħha se jiżviluppa skema volontarja ta' assigurazzjoni biex ikunu stabiliti l-livelli minimi ta' kwalità għal kura tal-kanċer tas-sider. Il-Kummissjoni Ewropea qalet li se taħdem fuq linji gwidi ġodda biex jappoġġjaw lill-istati membri fl-implementazzjoni ta' testijiet ta' mammography screening, kif ukoll se tiżviluppa pjattaforma tal-linji gwida biex issir iktar enfasi fuq it-trattament, ir-riabilitazzjoni u l-follow-ups. Dan innutat dan il-fatt pożittiv fil-waqt li saħqet li trid tkompli ssir pressjoni biex il-linji gwida jiġu implementati, inkluż f'pajjiżna. Il-miżuri ġodda tal-Unjoni Bankarja għandhom jindirizzaw ir-realtajiet tal-Istati membri u m'għandhomx ikunu kollha tal-istess tip għal kulħadd. Għal dan l-Ewroparlamentari Alfred Sant fil-Parlament Ewropew u żied jgħid li dawn il-miżuri m'għandhomx iservu biex jollu l-ispiża s-servizz bankarju għax din toħloq diffikultajiet akbar għall-intrapriżi żgħar u medji. Għaldaqstant tenna li jeħtieġ studju fil-fond dwar l-impatt li l-implementazzjoni tal-Unjoni Bankarja qed ikollha b'mod ġenerali fuq il-kreditu tal-banek u b'mod partikolari fuq l-intrapriżi żgħar u medji. San sostna li importanti li nkunu żguri li l-ħtiġijiet ta' ċerti stati membri mhux jingħataw aktar importanza għad-detriment ta' stati membri oħra. L-Europarlamentari Laburista Marlene Mizzi saħqet dwar l-importanza li tingħata opportunità aħjar għall-anzjani li jixtiequ jsiru jew li jixtiequ jibqgħu ekonomikament attivi fi stadju aktar tard fil-ħajja tagħhom. Qalet dan f'dibattitu fit-tnedija tal-ħolqien ta' pjattaforma Ewropea imsejħa 50+ Entrepreneurship, inizjattiva minn gruppi ta' organizzazzjonijiet, kumpaniji, għaqdiet mhux governattivi u akkademiċi li jingħaqdu biex jiġi żgurat li l-potenzjal tal-intraprendituri il-fuq minn 50 sena jkun rikonoxxut u sostnut. Mizzi temettajt li kif sal-2020 aktar minn terz tal-popolazzjoni li taħdem se jkollha aktar minn 50 sena huwa kruċjali li jkun utilizzat il-potenzjal soċjo-ekonomiku ta' dan il-grupp ta' persuni.